Il-qorti ordinat biex l-Aġenzija Projects Malta tippubblika l-ismijiet tal-membri li kienu parti mill-Kumitat ta' Evalwazzjoni li tal-isptarijiet lil Vitals Global Healthcare. Il-Times ikkonfermat li l-pubblikazzjoni tal-ismijiet ta' dawn il-membri mhux se tkun qed tikser il-privatezza tal-individwi dal-minkejja li oriġinarjament talba li saret mill-istess ġurnal taħt il-Freedom of Information Act kienet ġiet rifjutata. Sigħat qabel ingħatat din l-ordni kienu ħarġu numru ta' ismijiet fl-inkjesta dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia fejn ġie żvelat li l-Kumitat ta' Projects Malta kien preżedut miċ-Chairman James Kamenzuli fil-waqt li Robert Borch u Manuel Castagna kienu fost il-membri li jagħmlu l-analiżi finanzjarja tal-offerenti. Fix-xhieda tiegħu Kamenzuli qal li dan il-kumitat iltaqa' mal-10 tarbiet u 2 mit-3 offerenti kienu ġew skwalifikati għax skont huma kellhom nuqqas ta' dokumentazzjoni. Dan ifisser li wara din l-azzjoni il-VGH kienu l-unika offerenti li baqa'. Il-kuntratt kien ingħata fl-2015 lil VGH fejn ingħataw it-tmexxija ta' l-isptar Salluqa Karen Grek u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex għal 30 sena u ma ingħataw mal-50 miljun euro kull sena mill-flus il-poplu Malti u Għawċi minkejja li ma kellhom ebda esperjenza fis-settur tas-saħħa. Dan il-kuntratt kien qajjem numru ta' domandi u tħassib dwar it-trasparenza tiegħu u dan il-proċess kollu kien sar bil-barka tal-eks Ministru tas-Saħħa Konrad Mizzi. F'Lulju li għadda investigazzjoni mill-Awditur Ġenerali ikkonfermat li l-offerta tal-VGH kellha tkun skwalifikata minħabba konfoffa mal-Gvern qabel kien inħareġ it-tender. Fl-istess waqt il-kap tal-Partit Nazzjonalisti Jidrandelija kien fetaħ kawża il-qorti dwar dan id-deal skandalus.